jistaqsi kull nhar ta' ġimgħa fid-9:20 ta' filgħaxija fuq L-għan. Il-Ministeru għall-Politika Soċjali u d-Drittijiet tat-Tfal estenda ftehim soċjali li kellu mal-Fondazzjoni ta' Kana sabiex ikunu jistgħu jibqgħu joffru servizzi soċjali lill-individwi, koppji u anke familji li jkollhom bżonn sapport. L-għan ta' din il-Fondazzjoni huwa li toffri sessjonijiet ta' terapija kemm lil persuni individwali u anke familji. Permezz ta' dan il-ftehim soċjali ser ikunu qed jingħataw mal-2380 siegħa fis-sena ta' servizzi ta' counselling, coaching u anke taħriġ dwar trobbija pożittiva. Dan is-sapport jingħata minn tim multi-dixxiplinarju ta' psikoterapisti, counselors, family therapists, psikoloġisti u anke parenting coaches. Il-bidla dejjem qiegħda ssir li anke nies inqas naħseb jiena qed jibżgħu jersqu għall-counselling għaldow għatem nies li iħossuhom li għax jiena nersaq għall-counselling jew għat-terapija jiena speċi m'iniex b'saħħti jew ma jisħoqlix forsi. Il-Ministru għall-Politika Soċjali u d-Drittijiet tat-Tfal flimkien mas-Segretarju Permanenti Mark Musu u anke tmexxija tal-Fondazzjoni ta' Kana ippressedew l-iffirmar ta' dan il-ftehim. Fil-fatt b'reazzjoni il-Ministru sostna l-importanza ta' dawn it-tip ta' ftehimiet anke favur it-tfal u l-adolescenti. Huwa importanti li nikkollaboraw flimkien. Fis-soċjal kulħadd jista' jagħmel biċċa tiegħu. U meta naħdmu flimkien anke ma' diet oħrajn ma' NGOs ma' bħalmu għal-moviment ta' Kana li għamlu ħidma tant tajba, hemmhekk allura nkunu aktar effettivi. Intant iċ-chairperson tal-Fondazzjoni Cassar saħaq li l-għan ewlieni huwa li jgħinu persuni li jkunu għaddejjin minn żmien diffiċli u anke ta' trauma b'din il-ħidma ssir bla ebda distinzjoni għaliex jemmnu li kull forma ta' familja jixirqilha attenzjoni u għajnuna.